fil-li fil-li xita. Sħab imbijet li beda jersaq lejn pajizna ġab miaw l-ewel mal-tempata wara xur. Partijiet sostanzjali minn Malta ħadu t-ixriba. Mal-tempata li għal ma iktar minn ftit minuti xarbet sew. E kif ix-xita nizlet biqlil. Il-medja soċjali mtliet ritratti u filmati tal-maltemp li ħakem sew. Viżibil tam naqsam, sajjetti u riħqawi. Fejn saħan sitra kienu rapportati trombi tal-arja mal li kien il-kawza ta' incidenti li fortunatament maħol ux inkonvenjenti serji. Fostom la fejn żewġ persuni li kienu qed jagħmlu paragliding ħelsu ħafif wara li nqata' l-ħabel tal paraxut u spiċċaw niżlu fuq bejt. Tempik kraf dan bin maruf bħala l-erejex ta' Santa Maria mhuwiex ħaġa rari, però mal-tempata ta' dik il-qawwa f'temp daqshekk xemxi u sħun bil-fors li tissorprendi. Bħalma sorprendit lill-grupp li ħadu dan il-filmat meta kienu bejn sema il-ma. Pero fil-waqt li l-maltemp laqat parti sew mil-gżajer tana jidher li ma laqatx kull-imkien, partikolarment fin-naħa ta' fuq fl-inħawi ta' kemuna u għawdex.